Ma naqbilx mal-kompożizzjoni tal-Working Committee. Sostna dan il-membru parlamentari Edward Zammit Lewis li fl-aħħar jimkien voċiferu anke dwar il-liġi kontroversjali tal-ippjanar permezz ta' post fuq Facebook. Zammit Lewis fakkar li kien hemm min kellu l-karattru politiku li jitkellem dwar dil-kwistjoni tal-ippjanar u jidħol f'reqqa u dettall. Iżda tħalla barra. Preferenza diretta għal fatt li Abela għażel ministri speċifiċi biex ipoġġu fuq dan il-kumitat. Dan il-working group li waqqaf il-Prim Ministru Robert Abela suppost għandu lan biex dan ix-xahar ikun jista' jikkonsulta dwar l-emendi tal-ippjanar. Il-working group huwa mmexxi mill-Kurunell Mark Malija u magħmul mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg li nstab mill-qorti li għamel pool illegali f'daru mill-Ministru Owen Bonnici, Clint Camilleri, Mirjam Dalli u Jonathan Attard flimkien mas-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana u s-Segretarju tal-Kabinet Ryan Spanjol. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg se jkun l-osservatur tal-grupp u Jessica Dalli ntgħażlet bħala segretarju tal-Kumitat. Li grupp skont Zammit Lewis mhux se jkun magħmul minn dawk li jeħdu interess dejjem għal ġid komuni. Intant dwar il-formazzjoni ta' dan il-Working Committee tkellmet ukoll il-membru parlamentari laburista Katia Di Giovanni li anke jikkritikat l-għażla ta' Abela u sqaret li ħasra li hemm mara waħda biss fil-Kumitat. Di Giovanni kompletajt li l-grupp parlamentari in ġenerali jista' jkun iktar involut u indikat li m'għandix fiduċja assoluta fl-għażla tal-membri kollha tal-Working Committee. Intant fl-istqarrija tiegħu fuq il-medja soċjali Edward Zammit Lewis komplejajt li hu għal darb'oħra se jkun fuq in-naħa tan-nies u għalhekk se jkompli jara x'jkun qed jagħmel dan il-working group biex jitkellem fejn u meta ikun hemm bżonn. Din l-istqarrija ġabet magħha numru ta' kummenti oħra fosthom mill-avukat Anna Mallija li qablet kompletament ma li qed jgħid Edward Zammit Lewis filwaqt li qalet lill-Prim Ministru li min qed itih il-pariri ma jħobbx il-partit botta diretta lejn it-tlikka ta' madwar Robert Abela. Dan filwaqt l-avukat Claire Bonello insistiet li l-kompożizzjoni ta' dan il-grupp ta' ħidma mhux ta' serħan il-moħħ e kif min ikun qed jipparteċipa fih għandu jkollu esperjenza pruvata u mhux individwi li kienu il-perċimes ta' ħafna liġijiet li kkawżaw aktar konfużjoni.